Il-Koperattiva tal-Produtturi tal-Ħalib li tmexxi l-impjant tal-ġwies fil-Marsa insistiet li n-nar li feċ fl-iskrepjar nar il-ġimgħa seta' kellu impatt serju fuq l-operazzjonijiet tagħha u fuq is-settur tal-bejjem u s-sigurtà nazzjonali tal-ikel. Fis-qarrija l-KPH spjegat kif bdiet valutazzjoni sħiħa u urġenti tas-sitwazzjoni. Fil-waqt li l-materja prima u materjali ieħor li seta' ġie affettwat ġie iżolat bir-reqqa u qed jitħejja biex jintrema. Barra minn hekk, kampjuni għall-testjar ġew miġbura mill-awtoritajiet kompetenti kif ukoll mill-KPH stess. Fl-istess ħin, diġà saru arranġamenti biex tiġi fornuta l-materja prima meħtieġa kemm il-faċilitajiet ta' ħażna barra minn dan is-sit kif ukoll mingħand fornituri oħrajn. Dawn il-miżuri għandhom lan li jiżguraw illi l-operat ikompli minnu fih u l-provvista lill komunità agrikola tibqa' mingħajr interruzzjoni. L-istqarrija qalet li dan l-inċident maġġuri wera s-sitwazzjoni kif din il-fabbrika ġiet imġela tgħix fiha għal ħafna snin. Li topera ħdejn scrapyard jesponi l-KPH għal periklu serju kontinwu. Dan il-periklu ġi ripetutament miġbut għall-attenzjoni tal-awtoritajiet rilevanti inkluż permezz ta' atti ġudizzjarji. Huma kienu ilhom iwissu li din is-sitwazzjoni tippreżenta theddida inaċċettabbli fuq diversi fronti, tipperikola s-saħħa u s-sigurtà tal-impjegati, tpoġġi l-kontinwità tal-operazzjonijiet taħt pressjoni kostanti u toħloq riskju sinifikanti għas-sigurtà tal-ikel ta' Malta. Bħala wieħed mill-produtturi ewlenin tal-alf tal-pajjiż li jipprovdi alf għal baqar u annimali oħrajn miżmuma fl-irtsiet, ħsara serja lil fabbrika tal-KPH kien ikollu konsegwenzi kbar għas-settur agrikolu lokali. Madankollu, sal-lum, l-awtoritajiet kompetenti rilevanti jidhru li qed iduru mal-lowża meta jsostnu illi m'hemm l-ebda tħassib dwar materji marbuta mas-saħħa u s-sigurtà. Bl-operatur tal-iskrepyard jitħalla jibqa' jopera b'mod liberu.